kienu għal-ħabta ta' 3:15 ta' wara nofsinhar, propju ftit minuti qabel ma nqatel, meta Eric Borg bat messaġġ lil arusa tiegħu dwar kif kienu se jqattaw il-kumplament tal-ewwel jum tas-sena l-ġdida u għalkemm normalment huwa jwieġeb b'mod immedjat, dakinhar it-tweġiba beqgħet ma waslitx. Dan intqal mill-arusa tal-vittma waqt li kienet qed tixhed fl-ewwel seduta tal-kumpilazzjoni tal-provi brabta mad-delitt ta' Eric Borg, iż-żagħżugħ ta' 27 sena li nqatel fl-ewwel jum tas-sena. Fil-qorti tfajla spjegat li sakemm waslet fil-post tad-delitt beqgħet tibgħat il-messaġġi lil Borg imma kien kollu għal xejn. Kellu jiġi għanija fl-erba, qalet imbik ma' tfajla tiegħu fil-qorti. Dwar l-akkużat Noel Azzoppardi hija qalet li ma taf xejn u li hu qatt ma kien qalilha xejn fuqu, fi kliema stess itemmen li Borg għamel dan biex ma jinkwetajiex. Waqt li kienet qed tixhed uħt il-vittma qalet li Azzoppardi kemm il-darba kien isuq wara l-vittma kif ukoll wara missierhom, iżda simili għall-arusa tal-vittma hija qalet ukoll li qabel id-delitt lanqas biss kienet taf minnu Noel Azzoppardi. Missier il-vittma qal li jirċieva telefonata waqt ikla fejn qalulu li seħħet sparatura fejn ir-residenza tiegħu malli wasal ir-Rabat u wasab li l-ibnu mixħut mal-art fil-waqt li l-pulizija qalulu li sfortunatament ibnu mit fil-post. L-ewwel xut fil-kumpilazzjoni kien l-ispettur Wayne Camilleri li spjega kif l-ewwel ta' Jannar għal ħabta tal-4-20 ta' wara nofsinhar kien daħal rapport ta' sparatura fit-triq fid-Dloqqom fir-Rabat. Fil-post kien hemm żewġ xieda li raw id-delitt mill-gallerija fejn raw raġel ħireġ minn karozza u jispara żewġ tieri mill-viċin. Wara l-isparatura Noel Azzoppardi mar lura id-dar u qal l-qraba tiegħu b'dak li jagħmel fejn ikkonvinċew sabiex imur għand il-pulizija. Ftit ta' sigħat wara waqt fiċċija fir-residenza fejn jgħix Azzoppardi kienu elevati 8 armi tan-nar, 5 minn dawn biss kienu msakrin f'kabinett kif titlob il-liġi, it-tlieta l-oħra instabu fi kmamar differenti. L-ispettur qal ukoll li t-tieri tant kienu sparati mill-viċin li skartoċ minnhom kien viċin qalbu. L-ispettur qal ukoll li waqt li kien interrogat, Azzoppardi qal li ma kienx jaf x'ismu l-vittma iżda kien jaf li kellu għalqa viċin tiegħu u qal ukoll li wara li sparalu l-ewwel tir huwa spiċċa taħt tir ieħor sabiex ma jqumx. Il-kumpilazzjoni se tkompli fit-18 ta' Jannar li ġej. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Godwin Sherry u Wayne Camilleri kif ukoll mill-avukat Kayleigh Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għall-akkużati qed jidhru l-avukati Arthur Azzoppardi, Jacob Magri u Alex Miruzzi. L-avukat Joe Giglio u Michela Giglio qed jidhru parte ċivile.